Irrid nara bilanċ ġust bejn l-ambjent u l-progress u parti importanti minn dan kollu il-politika ta' pajjiżna dwar l-enerġija. Ekstqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg f'messaġġ li pubblika fuq il-medja soċjali fejn kompla jispjega dak li ħabbar il-ħadd waqt il-laqgħa li indirizza fil-Belt Valletta dan kif il-jiem li ġejjin ser kunu titħabbru il-pilastri li fuqhom ser tkun qed tinbena din il-politika li toffri kwalità ta' ħajja aħjar. Bernard Gregg il-ħadd stqar li għandu viżjoni ċara dwar il-futur tas-settur tal-enerġija dan il-qasam ser ikun parti essenzjali mis-suċċessi illi nistgħu niksbu fil-futur kemm biex nofru kontijiet irħas iżda daqstant ieħor sabiex nipproduċu enerġija nadifa li tejjeb is-saħħa tal-familji tagħna. Se nkunu qegħdin nuru tassew illi aħna nistgħu u aħna se nkunu gvern alternattiv. U dan se nagħmluh b'mod partikolari għaliex ħanibdew nuru anki fil-qasam per eżempju tal-enerġija illi aħna għandna u se jkollna proposti illi tassew jagħmlu sens għalik u għal pajjiżna. L-ambjentalista u professur fiħdan l-Università ta' Malta Alan Dejdun saħaq ma' Net News illi partit politiku għandu dejjem ħares il-qudiem u issa ma fadlilniex aktar skużi sabiex ma morrux għal teknoloġiji ta' enerġija aktar nadifa. Għallaqstant insista illi il-politiku jrid jagħti widen lill-poplu. Ma nkomplux nagħmlu ħsara f'ambitu ta' tibdil fil-klima u anke ħsara lill-pulmun tagħna ovvjament u lis-saħħa ġenerali tagħna, ovvjament il-politiku rrid jisma' ovvjament dak li jgħidlu iċ-ċittadinu jmur għal mezzi li ma jnizzux ovvjament. Huwa spjega l-importanza tal-enerġija rinnovabbli bħal dik tal-hydrogen, użu ta' enerġija li ta' min wieħed iħares lejh b'serjetà. Huwa xi ħaġa nadifa, kompleta x'meta inti taħraq il-hydrogen qed tipproduċi dak il-water vapor, jiġri ilma, umidità fl-arja bażikament biss qed tipproduċi. Ovvjament xi ftit impatti xorta jkun hemm għax inti l-hydrogen taqalgħu minn x'imkien tittestrajh minn x'imkien immiva huwa forma ta' enerġija nadifa li hija promising ħafna. Wasaħa illi għandna naqsu l-emissjonijiet mhux biss biex nilħu mal-miri Ewropej imma għaliex it-tibdil fil-klima hija teddida lina l-koll u fakkar illi għal din m'hemm l-ebda vaċċin. Net News kellem ukoll mal-kofundatriċi tal-għaqda fl-imkien l-ambjent aħjar Astrid Vella illi insistiet dwar l-importanza li mhux biss inħarsu lejn it-tibdil fil-klima bħala xi ħaġa dinjija iżda anke mill-lat lokali. Malta waqgħet lura fil-miri tal-climate change kif waqgħet lura f'kull target li kellha tal-EU. Meta inti tibni fil-għoli qed iżomm is-sħana u t-tniġġis tal-arja bej il-binjiet. Din hija ħrafa li hawn Malta aħna xortjati li aħna gżira u kollox itir għal baħar, mhu veru xejn. Fil-waqt li insistiet fuq l-effetti ta' tniġġis fl-arja fuq saħħet in-nies bħal mart respiratorju, mart tal-qalb u sansitra demenzja, Astrid Vella apprezzat il-ftit sforzi li qed isir bil-green walls fuħut mill-lokalitajiet Maltina, iżda saħqet li dan mhux biżżejjed u li din il-ħaġa ma tpattix għall-isfreġu tal-aħħar snin. Hija insistit ukoll illi Malta għandha id-dmir illi tagħmel il-parti tagħha fil-ġlieda kontra t-tibdil fil-klima, iżda minflok spiċċajna nqaċtu s-siġar. Minflok għaw Malta x'qegħdin nagħmlu? Qegħdin inqaċtu s-siġar all right, u mbagħad ngħidu għax ippjantajna 30 siġra law u 30 siġra lem. Imma siġra matura, siġra iddum 50 sena biex timmatura u tagħti l-effett kollu tagħha li tippurifika l-arja. Francesco Catania, Net News.